F'Marzu 2013 il-Mulej batilna papa ġdid. Imma minnu u minn fejn ġej? X'nafu fuqu? Jorge Mario Bergoglio. Twieled fi Buenos Aires l-Arġentina fi 17 ta' Diċembru 1936. Missieru kien jaħdem fil-ferroviji, ommu mara tad-dar. Flimkien rabbew lil Jorge u l-erba' ħutu. Ried jistudja l-kimika u stinka ħafna biex iġib masters fl-Università ta' Buenos Aires. Imbagħad bidel femtu u fl-età ta' 21 sena daħal f'seminarju Ġiżwita. U wara snin ta' studju u talb, ġie ordnat saċerdot. Għex ħajja sabiħa bħala saċerdot u rnexxielu jgħin oħrajn b'ħafna modi. Barra li kien jamministra s-sagramenti u kien għalliem, gwida għal ħafna Ġiżwiti żgħar u iva sal-lum għadu jħobb ħafna l-futbol. It-tim favorit tiegħu u l-klabb tal-Arġentina San Lorenzo. Wara xi snin, il-komunità tiegħu talbitu jibda jaqdi lil ħutu bħala superjur provinċjali. Imbagħad bħala rettur tas-seminarju u jekk ħsibt li dan kien biżżejjed, imbagħad Alla sejjaħlu biex isir isqof. U waqt li r-responsabbiltajiet tiegħu komplew jikbru, u għaraf li l-aħjar mod kif jaqdi kien li jibqa' umli u qrib ta' Alla fit-talb u billi jibqa' fidil lejn il-Knisja. It-triq tiegħu kellha wkoll li jibes tagħha. Mhux darba u tnejn kellu jġarrab insulti u sab min ma femux imma l-imħabba vera titlob sagrifiċċju. Għadni ma għedtilkomx li dan kollu jagħmlu pulmun wieħed għax kellu min aħulu parti mill-pulmun tiegħu. Sa minn meta kien għadu żgħir għaraf li l-Ispirtu Santu kellu jieħu iktar nifs u għalih. Wara ftit ta' snin bħala isqof, meta ħaseb li dan kien biżżejjed għalih, il-Papa Giovanni Paolo II ħatru kardinal, xogħol importanti b'ħafna dmirijiet. Għalkemm issib minn għandu ideat strambi dwar il-ħajja ta' kardinal, għalih ħafna affarijiet baqgħu l-istess. Kien jgħix f'appartament sempliċi, baqa' jsajjar u kien juża wkoll il-metro flok karozza bix-xufier. Kien jaf li l-aħjar mod biex seta' jaqdi kien li jibqa' qrib tan-nies. Il-ferħ tiegħu kien li jimxi magħhom fil-ħajja ta' kuljum. U fl-aħħar nett jekk taħseb li dan hu wisq, fl-2013 Kristu talab lil Jorge jmitt pass ieħor kbir fil-fidi tiegħu li jsir il-vigarju tiegħu fuq din l-art, li jagħti ħajtu għal qadi tal-Knisja Universali bħala Papa. Talba li bla dubju beżżetu, imma kif rajna Jorge kien ilu ħajtu kollha jafda falla fi żminijiet ibsin u anke f'dawk sbieħ. Dejjem kien tħabad biex jgħid iva lil Mulej u ma kienx se jieqaf issa. Għalhekk b'qalb mimlija fidi u aċċetta s-sejħa tal-Mulej u ħalla warajh il-familja, il-ħbieb u pajjiżu. Ħa isem ġdid, Franġisku, dar ġdida, Ruma u missjoni ġdida bħala Papa. Kollox għall-imħabba ta' Kristu u għall-imħabba tagħna.